Il-Kunsill Lokali ta' Taslima se jkun xolt. Il-Gvern innifsu qal li dan se jwassal biex l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali ta' Taslima issir din is-sena. Skont dak li tgħid il-liġi tal-Kunsill Lokali issa li se jiġi xolt, kunsill ġdid f'Taslima se jkun elett għal sena waħda biss għaliex l-elezzjoni lokali proprja f'din il-lokalità suppost kellha ssir f'Marzu ta' sena oħra. Dan kollu jikkonferma li kif kien qal sa mill-bidunet One News, ix-xogħliment ta' dan il-Kunsill huwa pass bbażat biss fuq il-konvenjenza politika tal-Partit Nazzjonalista. Iktar u iktar għaliex l-inkwiet fil-maġġoranza nazzjonalista f'Taslima ilu li beda mill-inqas sena u nofs. Madankollu huwa biss issa lejlit ir-round tal-elezzjonijiet lokali li jmiss li l-Prim Ministru se jxogħol dan il-Kunsill u dan bil-ħsieb li jipprova jżid il-possibilitajiet li l-Partit Nazzjonalista jirbaħ dawn l-elezzjonijiet. Il-Gvern qed jgħid li se jxogħol il-Kunsill għaliex kien hemm ċirkostanzi fejn l-istess Kunsill ma kienx qed ikun jista' jkompli bl-operat tiegħu. Madankollu, is-Sindku Nazzjonalista Joanna Gonzi f'intervista fil-programm TVAM tat verżjoni differenti. Skont Gonzi, ix-xogħliment qed isir għal raġuni differenti minn dik li ħareġ biha l-Gvern. Ir-residenti kienu ċari meta fl-elezzjonijiet eleġġew 8 nazzjonalisti 3 laburisti minħabba il-aġir irresponsabbli ta' ċerti kunsilliera daw wara li kienu fdati mir-residenti daw qabdu u marru indipendenti. Di ma kienx ir-rieda tar-residenti. Il-Gvern qed jagħmel qed jirrispetta r-rieda tar-residenti. Sa dan it-tant One News huwa informat li l-maġġoranza tal-kunsilliera fil-Kunsill Lokali ta' Taslima talbu laqgħa mal-President tar-Repubblika biex jagħtuh il-verżjoni tagħhom qabel ma jsir ix-xogħliment u jippreżentaw l-pjan ta' ħidma tagħhom għas-sena 2013.